Il-Prim Ministru Robert Abela għandu jindirizza l-isfidi kbar li għandu qudiemu sabiex isaħħaħ l-istituzzjonijiet tal-Istat u reputazzjoni ta' pajjiżna kif ukoll jerġa' jaqgħad nazzjon li llum huwa mifrud. Sostni dan il-Kamra tal-Periti li fistqarrija ħeġġet lil Abela biex ma jżommx lura billi jintroduċi riformi meħtieġa fl-istituzzjonijiet tal-pajjiż li huma xierqa għal nazzjon ċivilizzat, żviluppat u rispettat. Il-Kamra tal-Periti tassoċja ruħha mal-aspettattivi ta' diversi għaqdiet ta' professjonisti, korpi kostitwiti u diversi setturi oħrajn li tmexxija ta' Robert Abela għandha tiskura li tiddaħħal l-onestà fil-mod kif issir il-politika f'Malta fil-livelli kollha, persuni ta' integrità li jiġu fdati bit-tmexxija tal-istituzzjonijiet tal-Istat. Il-Kamra tal-Periti appoġġjat id-deċiżjoni li l-ippjanar, l-ambjent u t-tibdil fil-klima jingħaqdu f'dekasteru wieħed kif ukoll it-twaqqif ta' dekasteru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru bir-responsabilità għall-iżvilupp sostenibbli. L-istqarrija temm li għal dawn l-aħħar mit-sena l-Kamra tal-Periti kienet fdata mill-Istat sabiex tiżgura il-progress u l-integrità tal-professjoni u l-Kunsill huwa kommess li jiżgura li l-membri jżommu dejjem livelli etiċi għoljin li jiġu riflessi fl-industrija kollha tal-kostruzzjoni.